Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. B'investiment ta' €1,250,000 minn fondi nazzjonali tlesta restaw sħiħ tal-Oratorju tal-Immakulata Konċizzjoni fil-Knisja tal-Ġeżwiti fil-Belt Valletta, fil-waqt li x-xogħol fuq sagristija mistennijiet lesta fil-ġimgħat li ġejjin. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici waqt żjara f'din il-Knisja. Dan l-investiment li sar taħt it-tmexxija tad-Direttorat tar-Restawr jinkludi wkoll l-ispiża neċessarja għall-eventwali restawr għat-tieni oratorju, dak tal-Onorati. Il-Ministru Bonnici enfasizza l-importanza tar-restawr ta' dawn il-postijiet ta' wirt importanti li jattiraw l-interess ta' dawk li jridu jesperjenzaw il-wirt reliġjuż u artistiku li joffri pajjiżna. Huwa qal li b'kollox ser ikunu ġew investiti €4,500,000 f'din il-ġawra patrimonjali fil-Belt Valletta u dan l-investiment jinkludi x-xogħlijiet li bdew fl-2015. Il-Knisja tal-Ġeswiti għal ħafna snin kienet mitluqa u letteralment kienet qed tibki biex tingħata l-protezzjoni. Dan il-Gvern qiegħed jintervjeni biex jinvesti f'din il-Knisja, jipproteġiha u joħroġ is-sabiħ sħiħ li fiha. Dan ir-restawr inkluda s-sostituzzjoni ta' sistemi mekkaniċi u elettriċi biex tiġi restawrata s-sagristija fost l-oħrajn. Ir-rettur tal-Knisja Don Nicolas Duble sostna li permezz ta' dan ir-restawr in-nies jistgħu jesperjenzaw dan il-post fi-stat oriġinali tiegħu. Barra minn hekk ser ikun Mekka għat-talent artistiku Malti. Mhux biss ikkonservajna u bl-aqwa mod possibbli il-bini, il-pittura, l-investiment kbir li sar, imma li issa krejna spazju ġdid fejn bħalma fil-passat l-artisti tagħna, hawnhekk huwa prodott Malti, esprimew ruhom, qed nagħtu diġà anke permezz ta' programm kulturali li l-fondazzjoni qiegħda tissapportja li artisti tagħna sabiex ikun jistgħu jesprimu t-talent tagħhom kif spazji bħal dawn. Il-perit Marka Zoppardi mid-Direttorat ta' Restawr spjega x-xogħol li sar fosthom is-sistema ta' allarm f'każ ta' nar u l-installazzjoni ta' dawn ġdid fis-sagristija. Huwa qal li l-istudji fuq il-ħitan u s-saqaf esistenti identifikaw il-kuluri oriġinali tagħhom u saru wkoll tiswijiet fil-ġebel u fit-twieqi.